Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Kap Bernard Grech u l-kellim tiegħu għall-Ġustizzja Karol Aquilina ħareġ jattakka lid-deputat tiegħu stess Joe Giglio u dan billi uża storja ta' żagħżugħ li għaddej proċeduri brabta ma' allegat bieħ ta' malware fuq id-dark web biex jintuża għal hacking online. Bil-kejl ta' Bernard Grech u Karol Aquilina, Joe Giglio għamel xi ħaġa li hi inaċċettabbli meta kien inizjalment l-avukat ta' Daniel Joseph Meli, iż-żagħżugħ akkużat, u bil-pariri tiegħu fil-bidu iż-żagħżugħ kien aċċetta li jiġi estradit lejn l-Amerika. Dan wara li kien imfittex mill-FBI fuq danni li allegatament għamel fuq ċittadini Amerikani. Meli imbagħad kien biddel lil Giglio bħala avukat difensur tiegħu u ħadem b'avukati oħrajn biex jappella mill-azzjoni ta' estradizzjoni bil-ġenituri tal-akkużati jgħidu wkoll li kien żball li binhom aċċetta li jiġi estradit. Dwar din il-kwistjoni issemma appell kostituzzjonali wara deċiżjonijiet mogħtija fil-qrati. Sa dan it-tant stqarrija pubblika tal-Partit Nazzjonalista ħarġet biex timbarazza lil Giglio b'imkejjen jgħidulna li din urtatu ħafna u komplet iżidlu ferita ġdida wara li fir-reshuffle ta' Shadow Cabinet fil-bidu tas-sena Grech kien neħħielu l-portafol tal-intern. Giglio jinsab irrabjat mhux biss għax qed jitħalla barra minn konferenzi tal-aħbarijiet marbutin mas-suġġett tiegħu. Iżda issa mhux darba jew tnejn saru dikjarazzjonijiet pubbliċi anke mill-kap innifsu u Karol Aquilina li qed jimbarazzawh u jattakkawh fil-beraħ. Din mhix l-ewwel darba li Giglio qalaħħa mill-partit tiegħu stess, tant li skont il-Partit Nazzjonalista stess u ddefenda tender meta kien l-avukat ta' kumpanija li fornit dajes lil Transport Malta li l-istess awtorità ma kienx kuntenta bihom u ma ħallsitx għalihom. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista kien ħareġ stqarrijiet jattakka l-ftehim fuq id-dajes magħrufin bħala RIBS wara li Giglio kien qed jiddefendi lill-kumpanija biex din titħallas tagħhom. Fil-ġimgħat li għaddew ukoll Giglio spiċċa fi ġlieda taħraq propju dakinhar li ħareġ ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u f'korrispondenza fi grupp ċett tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għamel ġlieda taħraq bejnu u bejn id-deputata Yves Borg Bonello. Il-kontenut ta' chats kienu żvelati mis-sit Lovin Malta u Giglio konferma l-ġlied li kien qam. Lanqas il-kap Bernard Grech ma kien irnexxielu jwaqqaf u jżomm deputati oħrajn li ġibdu naħa oħra fost tajjir bejn Borg Bonello u Giglio. Imbagħad kellu jkun il-whip Robert Kutajjar li għalaq ħesra miċ-ċett.